u 10,000. Dinja t-tieni logħba bejn Rabat Ajax u Birkirkara, partita l-ispiċċat fid-dro ta' xejn b'xejn biex iż-żewġ timijiet issa għandhom 11 punt, 4 rebħiet, 3 dros u 6,000 kull wieħed. U kienet ripetizzjoni tal-ewwel round meta kienu ġew fidro però ta' wieħed wieħed. Kien hemm ċansijiet mitluba propju miż-żewġ naħaf din il-partita, però kollox ma kollox nistgħu ngħidu li ż-żewġ timijiet kienu kuntenti bid-dro miksub minnhom it-tnejn biex b'hekk ikomplu jitbehdu min-naħa t-tisfel tal-klassifika kemm it-tim ta' Rabat Ajax kif ukoll dak ta' Birkirkara. Dan huwa l-aħħar ċans mitluf propju mit-tim tar-Rabat f'dina.